Il-boutique hotels li kull ma jmur qegħdin ikomplu jiżdiedu f'pajjiżna huma sors li jiġbed turiżmu ta' aktar kwalità. Waħda mill-attrazzjonijiet prinċipali li qed joffru xi wħud minn dawn il-boutique hotels hija l-concierge li ftit li xejn issib f'lukandi f'pajjiżna. Dan ikun impjegat li xogħlu jkun li jassisti lill-klijenti f'dak kollu li jkollhom bżonn. Giancarlo Farrugia li jmexxi l-Palazzo Prince Suites spjega aktar dan il-kunċett. Hekk ovvjament għandna persuna dedikata li tuħsib l-esiġenza tal-klient, kollhom bżonn jagħmel eskursjoni, jekk għandhom bżonn imorru t-teatru, jekk jibbukjaw restorant, anke għandhom bżonn xi ħaġa partikolari, nistgħu nieħdu ħsieb aħna ġifieri kompletament. Ix-xogħol fuq din il-boutique hotel ilu għaddej 3 snin u b'fiduċja sħiħa f'pajjiżna, is-sidien għażlu li jkomplu jinvestu. Dan bil-ħsieb li jkomplu jissodisfaw il-bżonnijiet tal-klijenti u jkomplu jattiraw aktar turisti lejn Malta u lejn il-qalba tal-belt kapitali. Klijenti li jiġu hawnhekk huma klijenti normalment imorru f'livell ta' lukandi li huma 5 star. Hawnhekk jippretendu ovvjament illi jkollhom dak it-tip ta' servizz, allura anke mill-staff li għandna u anke mit-tip ta' finituri li hawn fil-proprjetà huwa dak it-tip ta' livell. Huwa klient illi ovvjament jiġi hawn għal elementi ta' kultura, għall-arti, sempliċement anke biex jiskopru Malta u anke Għawdex.